F'intervista fuq l-istazzjon tiegħu ftit tal-ħin wara li l-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li l-wage supplement se jkun estiż wara x-xahar ta' Jannar għal ċertu setturi milquta mill-pandemija, il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech qal li l-Gvern qed ineħħi l-għajnuniet. Naħħilek il-benefiċċji, inaħħilek l-għajnuniet, ma jagħtikx is-supplement. Din id-dikjarazzjoni minn Grech saret wara li tkellem il-Prim Ministru u wara wkoll li lejn tmiem is-sena l-oħra kien diġà ħabbar l-estensjoni tal-wage supplement għal din is-sena. Saħansitra fuq in-net il-kap tal-Oppożizzjoni qal li l-Gvern ma jridx jgħin lin-negozji waqt pandemija. U ma jridx jgħin in-negozji li qegħdin ibatu minħabba t-tul tal-pandemija. Għal din id-dikjarazzjoni, il-Partit Laburista fi stqarrija qal li fost ħafna jgħat anke meta jkun qed jitkellem waħdu, il-Kap Nazzjonalista dejjem jgħid xi ħaġa li turi kemm mhux kredibbli. Il-Partit Laburista żied jgħid li Grech mhux kredibbli għax mhux biss għalhekk wara li l-Prim Ministru spjega li se jkompli jgħin lin-negozji iżda wkoll għax ftit ta' xhur ilu sieħ l-għajnuniet tal-Gvern bħala tberbiq ta' flus. Fl-intervista fuq l-Istazzjon Nazzjonalista, Bernard Grech bħal donnu rid jgħid li għandna nċedu l-armi qudiem il-pandemija. Jew ċar illi ċeda l-armi u issa jaf li ma jistax jiġġieldi l-iktar. Grech għalhekk quddiem pandemija li laqtet lid-dinja kollha u li bħalissa hija maħkuma mill-varjant Omicron u f'Malta aktar minn nofs il-popolazzjoni adulta ħadet il-booster biex ikompli jiġi miġġieled il-virus. Quddiem l-intriċċi, ġlied, riżenji u rtirar bħalma għamel Herman Schiavone fil-jiem li għaddew, skont Bernard Grech u għandu partit maqut. Ma llum in-nies qed tinduna li fuq naħa hemm oppożizzjoni serja, maquda,